li nixtieq nagħmel peress li sar ħin sa nsaqsi domanda lil kulħadd. Is-soltu aħna nħobbu li f'Taħdita Teatru għal min insegwi Taħdita Teatru ikun hemm xi ħadd minn barra. Għalli ma nkunux aħna biss qed ngħidu fuq ix-xogħol li għamilna, ma sfortunatament Andrew nqalalu, però jekk għandkom xi mistoqsijiet, żommuha mal-aħħar, ħana mill erba' domandi biss u mbagħad jekk għandkom xi mistoqsijiet f'idejkom. Ħanibda' bik. Tajjeb. Victor krea l-istorja flimkien ma' Chris u kiteb l-iskript, il-lirika u d-dirija x-xogħol. Ġifieri kellu iktar minn wol wieħed. Id-domanda lilek hija fuq Manwel Dimech. Niftakar meta kellimtek mal-ewwel għad li huwa persuna li jispirak. Kif skoprejtu l-Manwel Dimech u għalfejn deċidejt illi tagħmel dan il-proċess hekk kif għamiltu? Ġifieri kien Manwel Dimech illi jispirak hemmhekk Manwel Dimech. Ħanna mellek tieni domanda huwa karattru li forsi tlifna ma' żmien jekk tmur l-università u s-saqsi mhux kulħadd ħajdlek minnu, mbagħad kien hemm żmien li kien kważi assoċjat ma' partit politiku partikolari, insomma ma' l-Partit Laburista u anke minn tofa għamillu statwa, u mbagħad qisu ġi xi ħaġa aktar nazzjonali. X'in ir-relazzjoni tiegħek miegħu? L-ewwel relazzjoni tiegħi ma' Manwel Dimech hija bħala edukatur, għax jien edukatur u Manwel Dimech kien edukatur u kien wieħed li xtaq anke jirriforma l-edukazzjoni f'mument fejn l-edukazzjoni kif nafuha llum ovvjament ma kienx teżisti f'pajjiżna, ma anke f'mument fejn madwar l-Ewropa madwar id-dinja kien hemm nies bħal Dewey u ħassieba oħra fl-edukazzjoni li riedu jirriformaw l-edukazzjoni u jagħmlu edukazzjoni li jitmur iktar tħares iktar lejn l-iżvilupp ta' tfal. Tal-individu u mhux lej reġimentazzjoni jew li inti tibla l-arfin mill-kotba u mbagħad terġa' tibżuqhom kif sfortunatament għadna anke sal-ġurata tal-lum. U allura l-ewwel tqajt ma' Manwel Dimech kien propju f'din il-missjoni tiegħu ta' edukatur. Imma mbagħad bdejt naqra iktar fuq u skoprejt li Manwel Dimech ma kienx biss edukatur, l-ewwel ħaġa importanti naraw kif ġrat l-edukazzjoni tiegħu fil-ħabs. Kienet l-edukazzjoni tiegħu li dawret l-esperjenza tiegħu fil-ħabs għall-esperjenza ta' riflessjoni importanti mhux biss fuq innifsu imma fuq il-ħelsien ta' pajjiż. Interessanti ħafna li Manwel Dimech il-ħelsien tal-pajjiż ma raħx biss bħala l-ħelsien mill-oppressur li hija l-iktar ħaġa ovvja, ġifieri l-awtoritajiet sew tal-Knisja kif ukoll tal-gvern koloniali kif rajna f'dan ix-xogħol. Imma l-ewwel qabel ħollox il-ħelsien mill-mentalità ta' bniedem imjassar, ġiri mill-mentalità tal-ilsir, il-mentalità tal-ilsir mhix xi ħaġa imposta fuqek, imma xi ħaġa li inti ġġorġo fik u li trid teħles minna. Forsi twielet fija veru, għax hija dik il-kultura li kulħadd jitwieled fija, kulħadd f'postu u m'hemmx inkwiet kif tgħid l-ewwel song tajjeb, hekk riedek il-bambin, hekk twielet u hekk ħadd mut, mentri Dimech rid jeħles l-ewwel ħaġa ħeles li lum nifsu minn del mentalità u mbagħad rid jeħles il-ħadd ieħor minn del mentalità. Allura mhux taqsim jiena inħossni ħafna viċin dan il-ħsieb personalment. Interessanti li qal xogħol li Dimech kien assoċjat jew ġie assoċjat ma' partit politiku. Iva Dimech kien bniedem li kellu ħsieb soċjalista, imma soċjalista ta' qabel ma tfaċċa il-Partit Laburista. Di importanti ngħiduha, kien is-soċjaliżmu wkoll li kien għaddej dak iż-żmien fl-Italja, fil-fatt Dimech sifer l-Italja ingħaqad ħafna u ġispirat ħafna mill-ħassiba Italja dak iż-żmien li kienu għadhom kif saru nazzjon u kienu qed jisawru l-ħsieb politiku tas-soċjaliżmu tagħhom dak iż-żmien. Dak iż-żmien fis-soċjaliżmu il-mexxejja tal-ħaddiema kienu qassisin stess xi ħaġa li jew kif mar hemm dbella ħdaqal jien qatt ma kont nistenni għal nara din il-ħaġa. U allura kif ġew ġi iktar u iktar ispirat. Imma jekk kif naraw ix-xogħol innifsu tal-lum Dimech mar oltre s-soċjaliżmu, mar oltre l-politika tas-soċjaliżmu, is-soċjaliżmu fis-sens pur tiegħu huwa li jisma' aħna soċjetà, aħna nies li l-koll għandna sehem fil-ġid jew ankella fil-problemi tal-pajjiż li ngħixu fih, il-koll irridu nxamru il-kmiem tajjeb u l-koll irridu naħmu, il-koll responsabbli. Mhux dak is-soċjaliżmu sempliċement li jrid il-kulħadd l-istess u x'inhu.
Imma mar oltre minnek, jikku jati jaqra anka l-axħar kitbit tijaw meta kien eżiljat da fil-kampiet tal-konċentrament fil-Xandra kif rajna, kif rajna anka fl-axħar għanja li kanta Dimech. Dan, il-soċjalizmu sawru wkoll ma twemmin spirituali tijaw li huwa għanduna li isma fl-axħar mill-axħar, aħna x'aħna u x'jibqa' minna. U x'jibqa' minni, x'inhu l-veru ħelsien tiegħi, minn xi x'jiddependi dan. Dawn huma kollha mistoqsijiet interessantissimi li wieħed isib u anke ħsibijiet interessanti li wieħed isib fl-aforiżmi daw ġew miġbura, ġew attribwiti lilu għax kien hemm perjodu fejn ma kienux ċerti kienux tiegħu jew ta' mamo, għax mamo kien dak li kien ma jżuru fil-kamp tal-konċertament l-Eġittu fl-aħħar xhur u fl-aħħar snin tiegħu. U f'daw l-aforiżmi naraw bniedem li kompla jispira ruħu u kompla jiddawwal sal-aħħar tista' tgħid xhur jekk mhux ġimgħat ta' ħajtu. Ma tistax ma tkunx ispirat meta tiltaqa' ma' xogħol ta' bniedem bħal dan. Għax. Grazzi. Mela, ħana di fuq Chris. Chris, mistoqsija dwar il-kontemporanjetà. F'sens ta' dana mhux l-ewwel xogħol dwar Manwel Dimech. Li sar Malta, saru xogħlijiet artistiċi, sar anka musical, li kien sar parti minn l-Lili l-Mediterrani, kien jismu Manwel. Però dejjem kien assoċjat kif għadna ma' partit politiku partikolari, jon kellha ma' patriottizmu, ma' ċertu patriottizmu dak tal-bandiera tal-Maltin. Mużikalment, il-patriottizmu għandu kważi stil għalih, f'sens ta' nafu ħafna xogħlijiet li ma'. Kif rajna wkoll ħafna fil-kidba u fl-istorja tagħkom, rajna wkoll illi fl-aħħar speċjalment fl-iktar lirika tal-finale qed iġġibu il Dimech illum, Dimech il-ħabs qed nagħmluh ġo ħabs, l-affarijiet li ġraw fil-ħabs, l-affarijiet li jgħid Dimech fuq l-annimali fuq in-nisa illum. Din kontemporanjetà fil-mużika inti ispirajtu hekk mill-ħsejjes ta' dak iż-żmien jew din kontemporanjetà? Le, interessant li qed tgħid għax pratikament hemm melanġ ta' mużika. Għandek l-ewwel waħda kulħadd fost li xtaqt nagħmel provajna nimmaġinaw ħoss Malti ta' dak iż-żmien. Jiena ma nafx ma għandi di tendenza f'moħħi li naħseb illi Malta u sqallija ovvjament anke l-Malti qisu kważi ġibnieħ ukoll mit-trade ma' sqallija. Allura xtaqt indaħħal element ta' tarantella imma sigrita, ġifir mhux tarantella straight, fejn ti għandek dar ritmu li għad u di sejra dal-qisu ritmu kważi ta' tarantella. Jaf li tarantella hija 6, mentri dik tibti jiena hija in 4. Dak l-ewwel spunt li ħadd biex inġibqisu dak il-ħoss speċi ta' li qed nimmaġinaw aħna da kollu vintat li qed ngħid jiena Malti. Però mhux biss. Jiġifieri xtaqna wkoll li meta Dimech kanta u jitkellem dwar il-vojt li qatt ma' fehm, xtaqna illi wkoll nirrelataw mad-dinja tal-lum, xtaqnikom ukoll tħossukom li titħlu fil-kanzunetta, allura nġibuh sejjes iktar kontemporani kif qed jgħid xogħol. Jiena dim għaddejqni xejn. Iddejjaqni kieku pereżempju kieku provajt nagħmel xi ħaġa li m'inhiex jien, pereżempju kieku provajt nagħmel musical kollu rap, għax jiena għalija fl-opinjoni tiegħi ir-rap jiena minn Bormla ma sax nimmaġinani ir-rap il-konnessjoni jiena dak it-tip ta' bniedem, jiġifieri u naħseb Dimech ukoll xtaqt xi ħaġa raf xaqt ħoss differenti li dan. Da' sekk għandi xi ngħidlek ma nafx. M'inhiex ħantawa, jiena tant xi ntawa Luis. Qed jitfalek botta li ntawalt, eh? Le. Le, issa forsi jkollha xi miżu domanda l-udjenza. Ħanibqa' mixi hekk mela ta' għax proprja pjanajt ir-roċel qablek imma. Analiz, il-vuċi inti ħdimt fuq il-vuċi. Il-vuċi femminili f'dan ix-xogħol kellha battikata għax meta kitbu meta qraw, il-vuċi maskili kienet ħafna iktar b'saħħitha dak iż-żmien, kien hemm l-isqof li kien raġel, il-gvernatur li kien raġel, il-gvernatur tal-ħabs li kien raġel, ma tantx jinbidlu l-affarijiet.
il-punti għajwa kif intu taħdem, ġifri ħdimt ġo spazju fejn il-vuċijiet kellom ukoll l-sfidi tagħhom. Però aktar mill-li domanda teknika, l-ewwel nistaqsik domanda kif ħassejt il-pożizzjoni tal-mara f'dax-xogħol, il-vuċi tal-mara f'dax-xogħol u anke l-fatt li kellek ħafna karattri li huma maskili, allura kif ħassejt anke fil-korijiet li il-vuċi tal-mara kemm kienet importanti? Jew ħassejt ċertu male gaze fuq ix-xogħol? Naħseb Chris, il-ġenju, għawnek dejja. Għeni ħafna, kif kiteb il-mużika, kif kiteb il-SATB, dejjem kiteb bl-iskop li hemm il-mara, ġifieri, dejjem hemm il-mara, bħalma qal eżin Manwel Dimech tara ħafna ir-relazzjoni miegħu ma' Virginia li forsi n-nies ma kinux jaraw, però kien hemm mara. U kol involuta. Allura jina naħseb li Chris vera vera eni azin kif kiteb il-mużika. Għax dejjem kien hemm sopranos hemm fuq kien hemm l-alti dejjem kien hemm l-ħsieb li daħal il-mara. Però ovvjament kif qed inti is-solo is-solisti huma primarjament irġiel. Però fil-coral bits ma batejċ daqshekk, eżin ma ħassejċ dak in-nuqqas daqshekk għax kien hemm il-preżenza tal-bniet ħafna tan-nisa ħassejt jiena. U vera ħadd gost naħdem magħhom kollha vera bravi u għandhom vuċijiet eċċezzjonali u vera gburija. U paċenzjużi ħafna. Għaw ftit mill-atturi għaw ktidu t-tuħam ċabċi poħrara. Ejja għawek. Tiġi fuq is-sodda jek. Ejja għaw fejt ridu. Ejja ħdejna. Infatti, matek għaw xie domandi l-atturi u kolla u l-atturi maħna. Unek grazzi tal-li d-deċidejtu tibqa. It's okay. Is-sidġu per eżempju s-sodda jek. Għazdaw għaddejjien, għaddejjien ġiġ xows kull-jum. Rochelle, għandir uħar domanda lik. Rochelle ħadmet fuq il-fiziċità, il-koreografija, u xek. Allora, domanda tijak fuq l-spazju. Iwa. Għan saqsi jelek imma l-ewwel. F'sens ta' ir-relazzjoni ta' xamlu ma' l-spazju kienet, l-spazju kien imposing ħafna. X'ta' u x'naqqas l-spazju? Interessanti ħafna din mistoqsija. Normalment eħe naħdem ħafna iktar b'koreografija jiena, però ħsibt li ħanidħol hekk għal dan ix-xogħol u skoprejt li ħatkun iktar differenti. Ħdimna speċjalment ma' Viktor b'kompożizzazzjoni, issu ta' dimensjoni. U bdejna Teatru Pandora fil-bidu, ġi bdejna ż-Żejtun. U hemmhekk konna qegħdin naħdmu iktar fuq eżempju x'inhu l-kliem mal-moviment jekkux. Klim li jinvolvi ċertu toqol, jew forsi naf karattru li iktar, let's say, light. Allura ħadim niktar x'inhu, let's say, il-kompożizzjoni mill-klim għall-karattru. Però kif ġejna u bdejna nindunaw li l-ispazju qed jagħti ċertu dimensjoni lill-karattri differenti, eżempju x'in ġejna hekk niftakar Barbarov. Ħassu ħafna iktar powerful. U x vera. U bdejna naħdmu ħafna iktar b'dimensjonijiet ta' eżempju ċertu xeni. Jekk hemm karattru li huwa aktar li għandu poter. Ma' karattru li għandu inqas poter. Kif ħa naħdmu bħala dimensjoni? Min ħajkun iktar fuq, min ħajkun iktar taħt. Anka labna bil-livelli differenti, kif jista' jiġri l-ħoss ukoll mal-livelli differenti għax jien nemmen ħafna li l-ġisem huwa strument mhuwiex makkina. Allura jekk huwa strument kif nistgħu nilagħbu b'dak l-instrument jien naf mill-għoli għall-baxx jew viċeversa. U kien hemm ħafna momenti speċjali anke hawnhekk ma nafx jekk tiftakrux. Jien għalija l-ewwel darba li smajta dal-post qed itina rigal. U ħabs, imma fl-istess ħin hemm ċertu kif taqbad tajt. Qed infittex fejn ħankun libera.
kemm għalija, kemm għall-karattri kollha, jiġifieri kellna dak it-tip ta' mhux konflitt kif naqbad ngħid. Kontrast huwa anke issu sors ta' għal xi xalfejn għandna nimxu. So kienet interessanti ħafna. Għalija huma dat-tim bravi. Bravi. Issa nista' saqsi mistoqsija jien. Viktorja kono qatt maħdim miegħu jien. Jiġifieri m'għandix idea. Teatru Malta, kif għaqqat li l-Viktorja konu? Illi biex nsaqsi jilek mill-ewel ġurnata, issa nsaqsi jilek jena. Iġviri zewċ intitajiet totalment differenti, zewċ minnis li għat maħadmu fl-imkien. Kif kontaf li di ħatir neċi? You put me daċxie on the spot. Ħarajn li. Le, għara, Teatru Malta fil-verita, ma... Ha, mux, imma kważi dejjem tipprova tagħmel xi ħaġa hekk fis-sens. Jekk ikun hemm xi ħaġa qed taħdem hemm barra fil-privati da, m'għandux jagħmel għat-teatru nazzjonali għax hemm il-privat, ġifieri nippruvaw allura nippruvaw poġġu nies illi mingħajrna forsi ma jpoġġux fuq il-mejda u ċidaqit jaqblu x'daqit ma jaqblux, imma l-idea għalmenu kif nara jiena ta' Teatru Malta għandha tkun ukoll li tpoġġi nies illi għal xi raġuni qatt ma ħadmu flimkien imma kien hemm potenzjal. Dik hija at face value l-ewwel risposta. It-tieni ħaġa hija li jiena l-Viktor inni nafu minn żmien l-università hawnhekk. Naf illi kien qiegħed jidderiġi manka jikteb il-lirika ħadem reċentament ma' Daniel u hekk. L-ovvju kien li ngħid ma' min qed jaħdem, fimt allura inti ħdimt eżempju fuq musicals li kienu ta' ċertu portata ta' suċċess u għal xi raġuni ħsibt illi se taħdem. U nispera l-ħadma taħna kburin ħafna bix-xogħol. Nista' nsaqsi domanda lill-atturi jekk tgħidu, però biex ma nitkellimx wis jiena u ħalli m'għandu mhux wis. Hawn xi domandi minn għandkom togħdux tistħu. The first question is, if Manwel Dimech was alive today, what do you think he would think of Malta? And did you base Manwel Dimech on a character or a person that lived in Malta in the past 50 years, 20 years? Was there that sort of inspiration? Le, jiena ġifieri biex għamil dan ix-xogħol ir-riċerka li għamiltu anke b'diskussjoni tieħin kollu ma' Chris. Ir-riċerka li għamilt kienet fuq il-biografija ta' Manwel Dimech miktuba u r-riċerkata minn Mark Montebello da ippubblika diversi volumi. Jiena kull ħaġa li rajtu b'eċċezzjoni ta' xi żewġ ċeni vvintati. Ma anka fihom l-informazzjoni kollha tieħdet mill-biografija ta' Mark Montebello li jagħmel fuq Manwel Dimech. Jiġifieri u kont qatt attent dan huwa personaġġ storiku jiena kif qal li Sean biex nagħmel nidderiġi u nikteb dan ix-xogħol ħaġa ħadd gost ħafna. Imma t-tieni ħaġa twer wirt biex ma nużix espressjoni oħra. Għaliex x'taqbad tagħmel personaġġ storiku daqshekk importanti, mhix ħadd ivvinta, m'hemmx tivvinta. Dak li rajtu huwa hija l-ħajja u l-ġrajiet ta' Manwel Dimech. Kif litteralment irriċerkom fid-dettall ħafna Mark Montebello nissuġġerilkom taqraw ix-xogħol tiegħu għax interessanti, diffiċli ħafna tikkondensa ix-xogħol kollu dik il-ħajja kollha f'design minuta, ovvjament, Chris. Mhux biss, jiġifieri dak l-innu li smajtu dak huwa l-innu tax-xirka l-proprja, pereżempju. Li kiteb hu. U baxi f'ko sultana. Jiġifieri l-mużika sewwa, l-kliem kitibhom Dimech. Jiġifieri ċertu affarijiet anke ċertu kliem, ċertu poeżiji ġibnihom mill-kliem tiegħu stess, jiġifieri ovvjament bil-forsi tagħmel xi ħaġa bħal dik u xejk. Ġifieri dan huwa ma nafx l-istorja tiegħu u leħnu ġifieri. Id-domanda tiegħek l-ewwel waħda ħanejt ikas. Però d-domanda tiegħek it-tieni kienet dwar l-istorja u x'rajt jew dwar the actual being, ġifieri u bħala kif għamel Manwel Dimech.
Le, il-kustjoni ja sempliċi ħafna. Li Dimech qed jitkellem fuq ħwejjeġ li għadhom rilevanti llum mit-sena wara mewtu. Tikki kollha. Li aħna għadna qegħdin min fostna għadu qiegħed jiġġieled u jitħabat kontra ħwejjeġ u realtajiet li kienu hemm fi żmienu u llum għadhom magħna b'xorta oħra. Inutli noqogħdu nembew wara subajna di rridu ngħiduha. Tajjeb, u naħseb għalhekk dan ix-xogħol huwa importanti u għalhekk anke għandna nroddu ħajr biex ngħidu hekk il-Teatru Malta li mhux sempliċement qiegħed nagħmlu llum monument għax ara l-mit sena mela naħdu l-opportunità u niktbu biċċa xogħol. Imma dan huwa xogħol li fl-opinjoni tiegħi jiġi f'waqtu ukoll. U tajjeb ta' min jirrifletti għaliex mit sena wara għadna aħna qegħdin nħabtu wiċċna u nitħabtu mal-ħwejjeġ li tħabat magħhom Manwel Dimech u għaliex anke ma nafux li kien hemm dan ir-raġel li jeżisti fuq mit senilu li tħabat u ħares li jdaw l-ħwejjeġ b'dan il-mod li kultant anke aħna ninsew, importanti din naħseb jien. Ħana mill-punt żgħir qabel ma ngħaddi għall-ewwel domanda. Kien hemm raġuni għalfejn ukoll rridna nagħmlu ħaġa ħabs biex nenfasizzaw li Dimech għamel ħafna żmien il-ħabs u kien ir-riforma ruħu. Għax meta nħarsu li n-nies tal-ħabs illum forsi hemm ċertu ironija hemmhekk. Ma nafx xi ħadd mill-każ jixtieq xi jirrispondi l-ewwel domanda tiegħu saqsa jekk Manwel Dimech ħares lej Malta llum x'taħsbu li jgħid. Stenna, stenna. Jgħid ikos ma nbidel xejn. Jien dak li jgħid, għax meta nisma' l-speech li tant jagħmel ġew tajjeb fil-bidu net, okej? Issa qed tisma' jew qed taqra l-gazzetti jew id-diskors politiku li qed isir bħalissa. Le, żin biex naqbel miegħek dak il-monologu huwa meħud mill-manifest tiegħu stess u qegħdin ngħidu 1890s hawnhekk dak iż-żmien jiġi le dak il-manifest jiġifieri. U għaddu għat 100% sal-lum. Jien naħseb kieku għaddu jiex hawnhekk il-lum jirrepeti l-istess affarijiet. Li kun hemm fl-opinjoni tiegħu di ovvjament konna niddiskutuha bejn il-każ u anke mal-oħrajn. Illum il-ġurnata s-saħħa tal-Knisja m'għadix daqshekk b'saħħitha li jitken ostracize completely għax da fl-aħħar mill-aħħar li xandra waħdu minsi minn kulħadd maġġorment il-tort tal-Knisja. Illum il-ġurnata ma kienx kien hemm. Imma onestament, jien nemmen li kien jirċivi l-istess trattament mill-poplu. Jiena biex nuż eżempju anke biex nillinkja mat-tieni mistoqsija li għad bħala figura, u li xi ħaġa li diskutejna anke ma' Viktor, closest għax anke kien huwa anke hu qereb lilu, Domintov. Domintov il-metodoloġija tiegħu kif jitkellem u kif jitbaqbaq u affarijiet hekk probabbilment kienu ħafna simili ta' Manwel Dimech. Issa, il-ħsibijiet tagħna huma x'inhu huma fuq Mintov, jien niftakar meta kont żgħir li kont ixol mommi u nara l Domintov xieħ, il-belt il-barrakka ta' fuq soapbox jgħajjat u jgħid l-istess kliem, imma tfal jgħaddu u jiċċajtaw bih u waqgħu ħaċċajt. Bniedem li fis-sittinijiet għamel xogħol huwa l-pajjiż. Sewwa, jien ġenwinament nemmen issa jista' jkun għax spiċċajt ħabba burdata naqa pessimista wara ninilab dal-karattru, imma ġenwinament nemmen li kieku l-maġġoranza tal-poplu Malti kien jitratta l-Manwel Dimech bl-istess mod. Onestament. Ħaġa li forsi tikkonferma dan ukoll u ħaġa li urtaħtni din il-ġimgħa. Ċertu posts li rajt fuq il-chat ta' Teatru Malta wkoll li tefgħu in-nies il-post li kitbu fuq il-portal. Għalfejn mit sena wara li mit dal-bniedem xorta ta' u minn irid jitratta bl-istess mod. Għax indirettament bil-mod kif tkellmu, bdew jitrattaw bl-istess mod kif kien oppressat dak iż-żmien u l-ħaġa urtatni mmezz. Jiġifieri dan xi ħadd kien iżib kontri. Mela, xi ħaġa żgħira biss. Hemm linja li jgħid Manwel Dimech fil-play, illi kwota l-ommu. U jiena naħseb ommu kienet vera brava għax hi laqtet il-musmar fuq rasa kif tiddeskrivi l-Maltin. Ok? Jekk tfaħ kif kienek, jekk tfaħħarhom jħaġruk u jekk tikdeb jgħidulluk ma smowit u jagħmluk alla. Ok? U naħseb dak li qed nagħmel il-poplu Malti dejjem hekk għamel naħseb. Ħani ħodik id-domanda xew domanda. Mela, eħe?
X'taħsbu fl-opinjoni tagħkom ir-raġuni illi l-Manwel Dimech ma tallimniex iktar dwaru fl-iskola? Għax ma nafx intom, però jiena kull ma niftakaru li Manwel Dimech huwa persuna ribelluża, sem naf. Nista' ngħidlek jiena, sorry. Skużani, jiena graduat fl-istorja, ġifir istorja tal-limta l-università u xorta Manwel Dimech ma kienx jinsema, Enrico Mizzi, Salvatore, eħe, kollox, ma Mizzi xej. Jien, onestament, naħseb li fħabba l-Knisja, li kompletament neħkim l-istorja, eskomunikat, daqshekk, ma jissemmix iktar. Jien naf anke kont inkellem anke l-atturi ta' qabel fit-30s, Joseph Calleja li kien attur fit-30s. Malta ħadd ma kien jaf biħax il-Knisja jgħid Hollywood the Land of Sin, allura hemmhekk ma nkellmux. Għalhekk naħseb li Manwel Dimech kompletament minsi anke fuq livell akademiku. U mnalla ngħidwa kemm il-darba Father Mark Montebello, għax kieku mhux għax-xogħol tiegħu daw l-affarijiet u l-kitbiet. Eża u l-kitbiet tiegħu tal-Ixandra. Ma kienu jaslum kien, sorry. Jena naħseb li Manwel Dimech jrid ikun compulsory study fil-skejjel from a very young age. Ħalli it-tfal ikunu jafu xi ġifieri li tiġġiela tal-pajjiżek, li tiġġiela tal-li huwa tajjeb u jkun a hero tal-Maltin. U jien naħseb dak li m'għandniex bħalissa. Jiena minn hawn inħeġġiġhom jiġu l-Arkivi Nazzjonali għaliex hemm ħafna dokumenti dwar Dimech. L-istorja miktuba, ġifieri inħeġġixkom tiġu l-Arkivi Nazzjonali u tkomplu tagħmlu riċerka dwar. Jien attwalment naħseb li hawnhekk vera jkunu sbieħ l-Arkivi Nazzjonali. Jisiru vera mhux qed niċċajta. L-istess, ġifieri l-post simili. Daniel, minn ma jafx ma jafniex, il-background tiegħi huwa dejjem kien bejn xiftit jew isbejn it-teatru u l-politika u dak li qed tagħmlu llum intom hawnhekk vera napprezzah. Viktor, napprezza ħafna dak il-riċerka li għamilt, l-ispazju li użajtu għalija fakkarni daqsxejn fit-tradizzjoni tat-teatru tat-triq u naħseb hawnhekk irdu niftakru daqsxejn għalxiex kien jintuża t-teatru tat-triq biex iwassal dak il-messaġġ. U bħala artisti ġifieri sew jekk kienu qed jikteb il-mużika, jikkomponi jew tagħmel l-acting tiegħek jew tuża spazju, hemmhekk hemm messaġġ irdu ngħaddu. Naħseb dan li qed nitilfu. Ġifieri meta aħna naħsbu biss li t-teatru huwa biss entertainment, jew għax irid insiru famużi, hemm kummentarju soċjopolitiku għaddej fih. U dan naħseb li jaqgħad ukoll mal-edukazzjoni għalxiex mhux għax min jikteb l-istorja jiddefinixxi kif irid jgħid in-narrattiva. U naħseb hawnhekk fejn anke allura dan biegħed issemmi l-arkivi anke lili nissam it-teatru minn dak li nagħmlu kulħadd hawnhekk jagħmel affarijiet oħrajn. Hemm bżonn li l-ħna tagħna jinstemgħu. U min jgħid li l-politika hija korrotta u ma jidħolx fiha, qed nagħmlu spazju l dawk illi komplu jipperpetwaw dak it-tip ta' ħsieb. U naħseb għandna bżonn li spazji bħal dawn niltaqgħu niddiskutu aktar għaliex m'hemmx diskussjoni bħal ma jgħid ħafna Endru Azzopardi u naħseb illi hawn ħafna tagħlim iċċ immorru nxtarru fuqhom wara l-lejla. Ripetejt il-Dimech. Eżatt, bit-talim u tal-politika, l-istess klim ta' Dimech, dik hu l-valur. Eżatt. It-talim huwa li wassal għad-dawl u dak huwa l-punt ta' Dimech li ntilef kompletament għal-vantaġġ. Kif għalna Krispi wkoll aħħar darba. Kulħadd jaf li sem Manwel Dimech, ma kulħadd jafu bħala statwa u triq. Uxek, l-affarijiet. Allura hemm ħafna nies li jużaw l-isem ta' Manwel Dimech għal-vantaġġi personali tagħhom ta' whichever ikunu fil-ma sitwazzjoni ikunu. Ġifieri jien għalhekk di gbur li qed fiha u ta' dilbiċċa xogħol enormi ġifieri. Aw għandna aktar domandi mill-udjenza? Going, gone. Mela ħa nibqa' mal-wedda tiegħi għax għamilna 20 minuta. Grazzi ħafna lkulħadd. Grazzi.